Brillanti Musicals, kull narta ħamis fit-minja unops, dejjem fuq wan. Mark Camilleri ġiordnat ordnat iħassar u jneħ li kien pubblika ful blok blog tiegħu bej u Jorgin Fenek daħarġ minn deċiżjoni taħt mill komissarju għall-Informazzjoni u l-Protezzjoni tad data jindeg bit-tweġiba għall-ilment li tressaq fissem Jorgin Fenek. ġimagħtej għara li l-istess Camilleri kien publika 370 paġna ta' personali. Camilleri kien tella' kopji ta' dawn iċ erba 24 sija qabel ma kien se iffaċċli li Kutajjar fil-qorti fu kawza tal ibel l-membru parlamentari kienet ras kontriħ su segwentament il-orti kriminali kienet ordnat l kamilleri jiġi akkużat b'disprezz tal-li i l-istess li allegatament inkisbu minn profi il-sigillati fil-kas li fenek għandu fil-orti fe tiġi akkużat bil-til ta' defni karwana Galizja. il komissarju innota u id id deċizjoni li tieħdet mill-orti tal-magistrati l imponiet proibizjoni fu l-publikazzjoni tal-kontenut tal l-inkjesta li aktar tart ġiti konfermata mill qorti kriminali fid deċizjoni tiegħu il-kommissarju stqall fil-wat li fl importanza l libertà tal-espressjoni enfasizza u koll ir-wol kruċjali li sal salfa id-drittijiet u reputazzjoni taħattijhor b-mod partikolari meta il-kontenut jikxef informazzjoni personali id-deċizjoni ti kwota ġurisprudenzi mil-rati ewropej li istabilixju li ksur ta' drittijiet fundamentali tal bniedem jistu bil pubblika l ta' t li jinsabu f-dokumenti privati li ma kienux intijzi biex jitqasmu publikament u l l-antaxhom u li jiksru ir reputazzjoni u l-professjoni tal-persuna. Waqt li għall il-publikazzjoni ta' tal ċedż kienu illegali, il-kummissarju ordna biex dawn jitħassru fi zmin tlettijem u jekk dan ma jibqa ma jisieħx Kamilleri illeri ikun suġġet għal multa amministrativa effettiva fu l-media soċjali l-istess marka milleri wera kull intenzjoni li ma jizomx ma din l-ordni u waqt li btona arroganti sfida l-kummissarju talab lil qrayja tiegħu biex jaħdlu l-flus